ينفعوا جيت لي تانا بيش ينفعوا تعال جيت لي تانا بيش ينفعوا. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti, nġibarna hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat lil Madonna ta' Pinu, illum il-Knisja tagħmel is-sollennità ta' San Pietru u San Pawl. Tanti festa kbira din li tieħu anke l-post tal-Quddisa tal-Ħadd. Dawn huma żewġ kolonni li Ġesu għoġbu jibni l-Knisja tiegħu fuqhom. Għaddisin kbar, però fl-istess ħin, u dan li għamlilna kuraġġ, kienu nies li żbaljaw u kienu midinbin, imma l-imħabba talla bidlet ilhom ħajjithom. Għalhekk ejjew qabel ma nibdew din il-Quddisa nirringrazzjaw l-Alla ta' dan il-lejl li għadda minn fuqna u ta' din il-ġurnata li tagħna u nippreparaw ruħna billi nagħmlu eżami tal-kuxjenza ħalli ngħixu din l-Ewkaristija b'mod xieraq. Nfakkarkom ukoll il-Quddisa tal-lum hija b'suffraġġju għall-erwieħ tal-familja Emanuele u Montebello. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemi tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-għola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti timlina b'ferħ qaddis f'dan il-jum ta' festa solenni f'ġeħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom inti qed fina s-sisien tar-reliġjon. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mett idu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom u qabad lil Ġagbu uħ Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil Lut qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestaw u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu. Bil-ħsieb li wara l-għajt irresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin il-Knisja kienet titlob lill-Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqeb bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm għasas oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u daw lid-da mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu malaj u l-ktajjen waqgħu minn ma' jdejh.
Imbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-qorq u Pietru hekk għamel u reġa' qallu dawar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh, bla ma ntebaħ li dak li kien qed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel assa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie tiegħu u qal: Issa naf tas-sew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn Id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej, ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu, ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni, ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Ħarsu lejhu jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħilsu, ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih, ngħidu flimkien, l-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, ngħid għalija demmi ġa mxerred b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida t-tajba, temmejt il-ġirja, ħarest il-fidi. Mill-bqija hemm merfuwa għalija kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħaresni sa ma nasal fis-saltna tiegħu fis-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inti Pietru u fuq din il-ġebla jiena nibni l-knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuhiex. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxiepli tiegħu qalilhom min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem, huma weġbuh xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Intom imma min tajdu li jien staqsihom. Qabes xmun Pietru u qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu ħin jien xmun bin Ġona għax mhux bniedem tad-dem u l-laħam u rigdan imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek int Pietru
u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwix. Jien natik l-infieta tas-saltna tas-smewiet u kull ma torbot fuq din l-art kun marbut fis-smewiet. Kull ma tħol fuq l-art kun maħlul fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Kull sena aħna, il-Knisja kollha, mhux aħna, il-Knisja fid-dinja kollha, u kif tmorru Pjazza San Pietru, l-ikbar żewġ statwi l fil-pjazza huma ta' San Pietru u San Pawl, għaliex. Mela, il-Knisja xi ħaġa divina, ġejja minn Alla, ġejja minn Ġesu, waqqafa Ġesu. Però s-sabiħ tal-Knisja huwa illi waqqafa huwa fda fidejn il-bnedmin. Jiena llum mhux ħanagħmel eloġju lura li San Pawl waqqas il San Pietru għax smajna kemm il-darba fuqhom li kienu qaddisin kbar u huma qaddisin kbar. Mhux ħannaqsilhom mill-merti, imma nixtieq li nirrealizzaw illi għalkemm huma qaddisin kbar, Ġesu oġbu jibni l-Knisja tiegħu fuq tnejn min nies kompletament differenti minn xulxin. U t-tnejn kellhom id-nubiet tagħhom. Ħanejt ħaġa jiena llum mhux ħanejt ereżiji, il-ġenna hija mimlija bil-midinbin. Id-differenza hi illi dawn meta ltaqgħu ma' Ġesu bidlu ħajjithom. Minn hekk bidluha hekk. Ħaġa li forsi jiena u intom għadna ma għamilniex. U li nixtieq naqsam magħkom illum hija dawn iż-żewġ apostli li għalkemm kienu differenti minn xulxin kellhom relazzjoni ma' Alla differenti. It-tnejn wieħed ittradih, mhux ittradih, ċaħdu 3 darbiet. Ħanajdilkom kemm kien gravi d-dnub ta' Pietru, x'aħna kultant ma nirriflettux. Immaġinaw Papa Ljun pubblikament jiġħad lil Ġesu. Dak li għamel Pietru. Pubblikament qal li ma jafux. Frattant u hawnhekk il-kubur tal-Knisja, ara jekk xi ħadd jaħseb li ħajwaqqa l-Knisja kemm hu iblaħ. ċaħat il-Ġesu u Ġesu għallu ħares fajneħ meta ċaħdu dejn kienet il-konverzjoni ta' Pietru. X'ġralu Pietru? Pietru xin Ġesu ħares lejh għallu Piet inti dnibt imma l-imħabba tiegħi għalik ma tieqafx u xorta ħammut għalik għax inħobbok. U meta Pietru realizza din biddel ħajtu. Din mistoqsija li Ġesu għamel lill-apostli li ħafna minnhom ma kinux kapaċi jirrispondu, nixtieq li nagħmlu għalilna nfusna bis-serjetà kollha. Iridkom tirriflettu sewwa fuq din. Ġesu min huwa għalik? Mhux min huwa għal martek, mhux min huwa għall-arċisqof jew għall-isqof, mhux min huwa għall-Knisja, għalik. Idħol fil-kamra llum waħdek x'imkien. U saqsid id-domanda, Ġesu, x'inhu x'ifisser għalija? U prova aħseb x'ifisser u ifhem x'ifisser Ġesu għalik. Jien nista' ngħidlek huwa t-tieni persuna tat-Trinità. Pietru hekk irrispondih lil Ġesu. Int bin Alla l-ħaj. U Ġesu qallu dan mhux int ta'. Qallu dan u Alla li missieri fis-smewiet li illuminak. Pietru kien għadu ma femx minnu Ġesu għalkemm irrisponda. Pietru fem min kien Ġesu x'kien għadda mill-esperjenza tal-maħfra. Meta nħossuna li Ġesu jħobbna kif aħna u mhux kif suppost inkunu, hemmhekk nikbru fl-imħabba. L-istess Pietru kien bniedem iħobb ħafna, imma ma kellux kuraġġ, l-oppost ta' Pawlu. Pietru lil Ġesu qallu jien niġġieled għalik, noħroġ fin-nofs għalik, ħadd ma joqtolhom jien qabel ma joqtlu lilek. Imma dabbar rasu Pietru, beża. Pietru x'in kien iġġej il-persekuzzjoni Ruma, prova jaħrab minn Ruma.
biex ma jmutx imsallab, u t-tradizzjoni tgħid li fit-triq ħireġ barra mill-Ruma fi Appja iltaqa' ma' Ġesu dieħel Ruma mhux ħireġ dieħel. U lil Pietru Ġesu qallu fejn sejjer quo vadis? U Pietru qallu int fejn sejjer? Qallu jien, Ġesu qallu jien sejjer biex nerġa' mmut it-tieni darba. U Pietru dawwar dembu u reġa' lura Ruma. U mbagħad ġem sallab rasu l-isfel. Kif Pietru kien beżżijej. Però din li rridu nifhmu, Ġesu bena l-Knisja fuq Pietru beżżijej ċaħdu. Jiġifieri aħna m'għandniex għalfejn naqtgħu qalbna li Ġesu jipprova jibni l-Knisja tiegħu bina, bikom u bija. Għax aħna dan li jiġrilna ninsew tant nerfew mill-qaddisin tagħna u hekk għandu jkun, imma ninsew li dawn kienu bnedmin bħalna li ċaħdu lil Ġesu, illi kultant daqqa kien jirrispondi tajjeb il-Ġesu, darba qallu inti imbierek Ġesu lil Pietru, darba qallu itlaq meħdejja xitan. Ġifieri kellu imma frattant qallu inti l-ġebla li ħanibni l-Knisja tiegħi fuqek. Ġifieri kultant Ġesu bħalma għamel il-San Pawl. San Pawl kien bniedem li ma jista' jżommu ħadd, kien dejjem jiġri irid jaħqar l-insara x'kien verament jemmen. Kien bniedem illi mhux ħatalqu bħal Pietru ġol belt ta' Ruma, San Pawl jiġri mad-dinja kollha, kellu enerġija enormi. U Ġesu rid isib mod, jiena nimmaġinhom dawn l-affarijiet, però veru, rid isib mod kif iwaqfu l-dan, kif ħadd waqfu. Għamillu ħajt qudiemu fuq traq ta' Damasku, weqqgħu fuq iż-żiemel u għamih. Hekk biss seta' jikkonvertih il-Pawlu. Kultant fil-ħajja tagħna Ġesu jagħmlilna dan il-ħajt. Xi marda, xi disgrazzja. U niġu ftana. Pawlu dak li ġralu. Pawlu minn wieħed li jaħqar l-insara, joqtolhom ma kienx jaħmilhom ta' xin kienu jisemgħu ismu kienu jħarbu l-insara. Inbidel għax iltaqa' ma' Alla. Induna li Alla jħobbu. Mhux ċajta ta' ema waqam fuq iż-żiemel ħadlu kollox il-San Pawl. Imma kienet il-konverżjoni tiegħu. Kultant Ġesu joħdilna kollox. Kultant jgħaddina minn tbatijiet jew jippermetti ċertu tbatijiet aħsbu fuqhom għaliex. Tista' tkun il-konverżjoni tiegħek. Is-sabiħ illi Ġesu bena l-Knisja tiegħu li ilha 2025 sena fuq nies dgħajfa midinbin, sajjieda ma jfux skola. Frattant kitbu l-Vanġeli u għadhom l-iktar ktieb li jinqara sal-ġurnata tal-lum. Jien ġieli nara fuq il-medja imweġġa, però llum għamilt ħafna kuraġġ min jikkritika l-Knisja. Il-Knisja għandha d-difetti tagħha ta' bħalma kellha fi żmien Ġesu. Għandha l-apostli ħżiena bħalma kellha fi żmien Ġesu, kellha wieħed ittradih, għandha saċerdoti mhumiex perfetti, għandi sfijiet mhumiex perfetti. U jibdew għax il-Knisja hekk, għax il-Knisja hekk, għax il-Knisja ħsiebha f'hekk. Jien dawn in-nies bħala bniedem jirrabjawni, però Ġesu dan is-sabiħ tal-Knisja tagħna, għalhekk il-Knisja tagħna ma jista' jeqrida ħadd. Għax Ġesu mhux jikkundannhom, jaħfrilhom il dawn in-nies u jħobbhom. U għalhekk ma tistax neqret il-Knisja, għax il-Knisja mibnija fuq din it-tip ta' mħabba illi aħna ma nafux x'inhi bħala bnedmin. Għax Alla jħobb lill-ikbar midneb. U hemmhekk dik hija żerrija li ma tmut qatt. Dik hija żerrija li ma tmut qatt. Li mħabba ta' Alla li jħobbok kif int u mhux kif suppost tkun. Dawk l-istess nies li qed jikkritikaw il-Knisja qed isaqqu s-siġra tal-imħabba ta' Kristu. Mhux qed jeqirduha, qed ikabbruha. Għax minn hemm titwieled il-Knisja. Għax il-Knisja hija l-imħabba li Alla jħobbna. Illi il-maħfra li għamilt x'għamilt Alla bħalma Pietru għamel x'għamel Alla lest li jmut għalih. Għamel x'għamel Pawlu Alla lest li jagħti ħajtu għalih. Kieku kont jien ngħix biss fid-dinja, Kristu kien jinżel jieħu l-passjoni għalija biss. Meta aħna nindunaw illi jiena wertid il-mewt ta' dan li ben Alla, dik lili neħil il-biża ta' dnub. Għal-volja jimmidneb, għal-volja nista' nidneb, għal-volja ħanidneb għax m'iniex perfett,
imma mill-qrar, hemm il-maħfra. U Ġesu jħobbni. La jħobbni jien nimxi l-qudiem. U l-festa tal-lum din li għandha tfisser għalina. Ta' jekk dawn iż-żewġ apostli ħan jaqfaw mhux ħandewimkom għax isħana wkoll. Jekk da Ġesu bena knisja fuq żewġ mitinbin bħal dawn li daqqa kienu miegħu daqqa kienu kontriħ Pietru fil-li miegħu fil-li jgħid Terezija fil-li jgħid xi ħaġa qaddisa u Ġesu xorta jażlu biex jibni fuq. Jien nista' nkun qassis bid-difetti, intom tistgħu tkunu nsara bid-difetti, imma Ġesu jafdalkom lill-uliedkom biex trabbuhom, jafdalkom sħabkom ta' fuq ix-xogħol biex tgħinuhom, jafdalkom il-partners tagħkom biex tgħinuhom, tinsewx dejn ukoll. Lil min tħobbu kemm fi żwieġ u f'relazzjonijiet Alla jafdajhomkom biex twasluhom il-ġenna ta'. Int responsabbli ta' martek biex tasal il-ġenna u żewġ u r-raġel hu responsabbli ta' martu li wassal għal-ġenna u l-istess lill-ulied. Tinsewhomx dawn l-affarijiet. Palma jirresponsabbli ta' dawk l-erwieħ li jersqu lejna u jitolbuna l-għajnuna biex iwassluhom għand Alla. Din hija l-Knisja eżis ħuti. Il-Knisja hija Kattolika, Apostolika imma wkoll midimba. Imma u Alla li jmexxi. Din hija l-festa tal-lum. Pietru u Pawlu, żewġ kolonni midimbin imma Knisja li ilha tgħix 2025 sena. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa u tjeżis biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. L-ħala is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Nissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġn u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maghfra tad-dmir. Nistenna l-qawma mill-liwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. U jeżis fil-waqt li niċċelebraw l-Apostli Pietru u Pawlu li fihom Kristu waqqaf din il-Knisja ejjew nitolbu lil Alla għal poplu qaddis tiegħu. Ngħidu għalhekk mulej jieqaf mal-Knisja tiegħek. Tolbu għal-Papa, għall-isfijiet kollha, l-aktar għall-Arċisqof tagħna u l-Isqof tagħna biex bħala suċċessuri tal-Apostli ikomplu jimxu u jmexxu l-poplu l-Nisrani afdat fidejhom. Nitolbu għall-insar li qed isofru persekuzzjoni minħabba l-Evanġelu biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom lejn il-Knisja. Nitolbu mulej jieqaf mal-Knisja tiegħek. Għal-mexxejja tan-nazzjonijiet u għal-paċi u rispett bejn il-bnedmin nitolbu mulej jieqaf mal-Knisja tiegħek. Għalina l-koll miġbura hawnhekk f'dan is-santwarju f'dan it-tempju biex nibqgħu maqudin fl-imħabba mas-suċċessuri tal-Apostlu Pietru u Pawlu u sħaħ fil-fidi li rċivejna mingħand missierna San Pawl. Nitolbu mulej jieqaf mal-Knisja tagħna. Mulej Alla tagħna ħares il-poplu tiegħek u għat-talb tal-Apostlu San Pietru u San Pawl. Għatina fedeltà lejn l-Evanġelu tiegħek u kuraġġ biex inxandruh b'imħabba bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwasslu quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex jikkonsakrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sakrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int jogħġbok timliena bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxejja ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mgħallem għaref fit-tifsira tagħha. Wieħed waqqaf knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn fidi li għalija se jaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sar-rebħ tal-martirju fġieħ il-Knisja u d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġili kollha infaħruk u ntennulek u bla qiegħda ntennu u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewit. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' Qudusija, Qaddes nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata b'xmiraj ħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxxerret għalikom u għal bnedmin kollha u għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru l-ferħ u l-qawmin tiegħek sam tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum mod partikolari nitolbu għall-erwieħ tal-familja De Manuele u Montebello. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Din il-Knisja li waqqaf Ġesu fuq is-sisien ta' żewġ apposti hija l-Knisja tagħna, hija l-Knisja li aħna għandna missier wieħed. Għalhekk din it-talba tal-missier nejjew ngħiduha bħala ulied ta' dan il-missier flimkien ngħidu missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx neħtijietna, iżda ħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk Ġesu ta' din il-grazzja li tajtna li nagħmlu parti minn din il-Knisja tiegħek. Int li tibni fuq is-sisien tal-Apostli, aħna li nimxu wara l-Apostli ja Ġesu tina l-għajnuna li verament nkunu strumenti ta' paċi, ta' mħabba u ta' ġid għal din il-Knisja tiegħek. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ f'din il-Knisja qaddisa tiegħek permezz ta' Pietru u Pawlu, iż-żewġ kolonni tal-Knisja tiegħek biex nikbru aktar fl-imħabba bl-Ewkaristija li rċivejna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.